Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kellim ewlieni Laburista l-Edukazzjoni u Drittijiet Ċivili Evarist Bartolo spiega kif kull sena qed narmu iżjed minn terz tal-istudenti tagħna. Dan l-istudju sar mill-Organization for Economic Cooperation and Development u fih kien jinkorpora 72 pajjiż li minnhom Malta tikkwalifika fil-post ta' qabel tal-aħħar. L-istudju sar fuq studenti tal etata ta' 15-il sena. Kemm fil-qari fil-matematika u anki fix-xjenza, il-bniet imorru aħjar mis-subin. 64% tal-istudenti Maltin huma meqjusa li għandhom ħila minima fil-qari biex ikunu produttivi fil-ħajja. Evarist Bartolo spiega kif min dan l-istħarriċ joħroġ li mhux nejdu ngħidu kemm u flus fl-edukazzjoni, iżda rridu narawx riżultati qed niksbu il-flus. Mhux aċċettabbli li fil sistema edukattiva tagħna għad għandna terz tfal li mhux qed ikomplu jistudjaw għaliex jaqgħu lura minn meta jkunu żgħar. Għadu kemm ħareġ il-rapport tal-Unjoni Ewropea Reġa ħana, għadin, liktar pajis fejn it-faltana ma jkomplux jistudjaw. Għanna 36%. Jekum batna raw studi ħra internazjonali li saru fuq it-faltana, kif morru fil-arri, kif morru fil-matematika, kif morru fil-xienza, nsibu li għanna iktar minn 33% li ma jġibux il-ħiliet meħtieġa biex jkompli avanzaw fħajjitom u jem hemm bżon kbir li mhux biss niftaħru kemm u flus fl-edukazzjoni imma naraw jekk aħniex qed niksbu r-riżultati meħtieġa. Hemm pajjiżi li investu ħafna inqas minn Malta u jiksbu r bħalna jew aħjar minna. Min dan l istħarriċi joħroċ ukoll l subin qed jaqgħu lura u hemm bżonn li din il-problema serja tiġi indirizzata minn fih.